Iż-żewġ kandidati għal mexxej ġdid tal-Partit Laburista bil-wedi tagħhom bil-botti u risposti lejn xulxin iżda fuq kollox moħħhom biss fil-Partit Laburista u mhux f'Malta u kif se joħorġu lill-pajjiż mill-kriżi li l-Partit Laburista immexxi minn Joseph Muscat daħħalna fiha. Nibqgħu gburin illi aħna Laburisti. Għal darb'oħra, il-kandidat biex jieħu post Joseph Muscat, il-Viċi Prim Ministru Chris Fearn f'attività fiż-Żejtun f'attentat biex jirbaħ il-voti tal-militanti Laburisti reġa' aktar kien moħħu fil-Partit Laburista milli f'Malta, anke fi żmien fejn Malta sfortunatament tinsab fi kriżi kawża tal-istess Partit Laburista li fit-tmexxija spalla ma' Muscat kien hemm Fearn. Jiena għedtilkom u ħanerġa' ngħidilkom sakemm indum ħajjin ma jerġgħux jitilgħu in-nazzjonalisti fil-gvern. Iktbuha u ruili. U meta xi darba joħodni l-mulej, iktbu ili fuq il-qabar tiegħi. Sakemm damħaj ma telgħux in-nazzjonalisti jekk irrid jien. Fil-waqt li Chris Fearn għal darb'oħra konferma li se jkabbar l-ispiża fuq il-poplu Malti billi l-akbar kabinet fl-istorja ta' Malta jkompli jkabru, Robert Abela saħaq li jrid iħalli lin-nies jiddeċidu u mhux se joqgħod iwieħed ministeru lil kulħadd. Mhux possibbli jkollok 37 ministru u segretarju parlamentari, dik hija r-realtà. U min issewwiet 37 ministru u segretarju parlamentari għax ma nkunx onest, u nkun qed iwieħed xi ħaġa li tista' tgħinni li nirbaħ is-siġġu imma li fit-13 ta' Jannar niġi f'pożizzjoni li ma nistax iwettaq. U nkun ħloqt problema ikbar milli għandna llum. Dan fil-waqt li fl-attività ta' Robert Abela kien mistieden jitkellem Manuel Kuxkiri b'messaġġ ċar li ma jridx li l-Partit Laburista jinbidel, messaġġ li ntlaqa minn ċabċib ta' Robert Abela. Jisom daw qegħdin f'dal pajjiż jirrappreżentaw xi nies u rridu jiddettaw il-politiċi tagħna. Robert għamilha ċara. Nisimgħu lil kulħadd imma l-aġenda politika tagħna nagħmluha aħna għax aħna għandna l-mandat tal-poplu. Ma naqsux ukoll l-attakki diretti fil-konfront tal-kandidat avversarju.